وصللكم من بيوتي ويزدم، جيم بريكر وكيكس بوتيك جيم. Antonello bada jisellmilkom u jagħtikom merħba 37 programm mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla sejrin nagħtu ħarsa lejn il-kampjonat Taljan illi intemm ftit tal-ġranet ilu u li Napoli rebħu wara nuqqas ta' 33 sena. Qabel xejn bħas-soltu nfakkarkom li jekk taraw xi ħaġa li tkun barra minn posta fejn jidħol sound importanti tinformawna mill-ewwel naf li nhar il-ħadd kellna ftit tal-problemi biex noħorġu l-programm tal-Grand Prix ta' Spanja niskużaw ruħna ta' kull inconvenient, nisperaw li llejla ma jkollniex l-istess problemi. Mela, kif qegħdin taraw panel mimlija daqs fajda llum il għaliex għandna rappreżentant mit-tim champion tal-Italja li huwa Aaron Sammut minn Napoli Club Malta li ġustament fajna fuq in-naħa ta' fuq. Mbagħad għandna nistgħu ngħidu hekk tnejn ta' ġewwa għaliex għandna il-korrespondent ta' Serje A għall-Kamra Sportiva Wayne Mikallef u mbagħad għandna ħansejħulu hekk il-bad boy tal-YouTubers tagħna Mark Xkembri li huwa YouTuber Juventin illejla wkoll se jkun qed jingħaqad magħna biex nanalizzaw ftit il-protagonisti f'tajpu fil-ħażin ta' dan il-kampjonat. Ġa qegħdin naraw xi kummenti teħlin ukoll għal daqstant inħeġġiġkom biex tkomplu tinteraġixxu magħna billi tħallu il-kummenti tagħkom fis-sezzjoni illi għandna miftuħa għalikom ma' dina x-xandira u qabel ma nibdew qabel ma nibdew appuntu d-diskussjoni tagħna, nibdew billi nagħtu nħarsa lejn il-klassifika tas-Serje A kif intemmet wara 38 ġurnata. Napoli Champions b'90 punt, Lazio 74, Inter 72 u Milan 70, Atalanta 64, Roma 63, Juventus 62, Fiorentina 56, Bologna 54, Torino 53, Monza 52, Udinese 46, Sassuolo 45, Empoli 43, Salernitana 42, Lecce 36, Spezia u Verona 31, Cremonese 27 u Sampdoria 19. Napoli kifetna Champions, Lazio, Inter u Milan jingħaqdu mal-Partenopej fil-UEFA Champions League li jmiss. Atalanta u Roma jilagħbu fil-UEFA Europa League fil-waqt illi sissa Juventus kwalifikati għall UEFA Conference League qed ngħid sissa li ovvjament għadna qed nistennew verdett min-naħa tal-UEFA rigward il-futur ta' Juventus fit-tazzi Ewropej. Wayne, l-ewwel nett merħba lura wara nuqqas ta' ftit żmien
programmi tagħna tal-Kamra Sportiva u grazzi tal-li ġejtina lura magħna. Naħseb li bħala l-korrispondent tas-Serje A illejla għandi nħalli l-introduzzjoni tal-programm fidejk qabel ma mbagħad nibdew niddiskutu it-temi rispettivi wkoll mal-mistednin li għandna u għattunja wkoll. Qabel kollox, nirringrazzjak Antonella tal-li invitajtni għal-programm buttaw risposta u nsellem li spettaturi li qed jarawna bħalissa. Kif għan introduċi dal-programm? Mela, ovvjament dal-kampjonat kien ikkaratterizzat bi-dominanza li għamlu tim ta' Napoli fil-qoċċata tal-klassifika, kienu l-aqwa tim u b'ħafna ħadd ma seta' jikkompetilhom konsistentament lil-Napoli. Madankollu rajna taqtija tajba għal żona Champions League li baqgħet għaddejja sa round ta' qabel tal-aħħar meta Milan rebħu kontra l-Juventus. Xi ħaġa barra mill-Italja rajna wkoll li it-timijiet Taljani fl-Ewropa marru tajjeb immens dis-sena, rajna l-ewwel darba fl-istorja 5 timijiet Taljani fis-semifinali tal-kompetizzjonijiet Ewropew. Rajna l-Milan u l-Inter jilagħbu kontra xulxin l-Europa League, kif ukoll rajna li l-Juventus Roma Europa League u Fiorentina, skużawni, fil-Conference League. Tajjeb ngħidu wkoll li l-istaġun teknikament għadu ma spiċċax għax għad fadal l-aħħar logħba żona relegazzjoni bejn Verona u Spezia, jiġifieri minkejja li forsi ma rajniex battalja għall-ewwel post bħal rajna s-sena li għaddiet, iżda xorta waħda inqisu bħala staġun bħala xi ħadd newtrali forsi jista' jqis li kien staġun interessanti ħafna. Min ukoll iżid jiena meta stilajt ukoll il-klassifika illi Sampdoria u Cremonese ġew relegati fis-Serje B. Aaron, l-ewwel nett merħba lura fil-programmi tagħna mill-ġdid nifraħ lilek lis-supporters kollha lokali tat-tim ta' Napoli kif ukoll lin-Napoli Krakwanta ta' dan is-suċċess li sa fl-aħħar wasal fiħdan il-Vetruvju wara nuqqas ta' 33 sena. Taqt qabel xejn nieħdu l-ewwel kummenti minn għandek dan it-trionf Napolitan. Li meta tara x'ġara fis-sajf li għadda, naħseb ftit kienu qed jistennew. Ekku, ħaġa, grazzi Antonello, darbohra tal-istedina tiegħek dejjem pjaċir tagħna nattendu fuq dan il-programm. Bla dubju kien staġun li kif għattajt tajjeb inti fis-sajf ħadd żguru ħadd ma kien qed jistenna li n-Napoli ħajmorru daqshekk tajjeb u sansitren fil-kampjonat. Kulħadd jaf ra fis-sajf meta kienu qegħdin x'ismu jitrenjaw fis-sajf in-Napoli ħarġu b'dawk A16, jiġifieri l-autostrada li tuħol De Laurentiis sa Bari fejn għandu t-tim ieħor għax da biħli l-kulħadd ma ġabx plejers tajbin, ħadd ma kien jaf bihom, nkunu onesti, ftit li xejn kien jafu bihom daw il-plejers. Però llum meta qed inħarsu lura ngħid naħseb jiena De Laurentiis għamel l-iktar ħaġa tajba li ħeles minn dawk il-plejers li kienu ilhom hemm u li sfortunatament qatt ma wasalu s-suċċess. Naħseb li ġara kien li meta telqu daw il-plejers il-ġodda li ġew plejers li kellhom kollha ambizzjonijiet u rridu jiġu Napoli. Naħseb Napoli għamilna numru ta' snin ġrejna wara plejers fejn ma rridux jiġu Napoli u ġew sempliċement biex jipprovaw li jilagħbu ma' tim kbir. Imma naħseb dan l-istaġun dak li ġara, nsemmi l-Kvaratskhelia, il-Kim u oħrajn, daw ġew biex jipprovaw lilhom infushom. U naħseb ġew jilagħbu kif jgħidu with a fresh mind. Il-plejers li kien hemm kellhom kollha kif taqbad tajt bagalja ta' problemi, bagalja ta' insuċċessi warahom, allura De Laurentiis għamel pjazza pulita kif jgħidu u jsura ġabeda mill-ġdid. Imma naħseb dak kienu wassal għas-suċċess tan-Napoli fl-aħħar mill-aħħar, ironikament, għax
dawn il-players inaqdu fl-imkien bħala grupp wieħed maqgħud, ma kienx hemm ċirkustanzi bħalma kien hemm fil-passat, iġġieldu kontra dak, kontra l-ieħor, iġġieldu bejniethom, iġġieldu kontra l-istampa ta' Napli. Din is-sena kien kulħadd għal wieħed li jġibu s-suċċess. U kienu mexxin ovvjament minn coach brillanti bħal Spalletti li dan anke s-sena l-oħra kien viġin li jerbaħ il-lig, ma ninsewix dina. Din is-sena nexxielu u naħseb jiena jekk kolli nsemmi fattur importanti għas-suċċess ta' Napli wara dak is-sajf daqsxejn kif taqbattajt ansjus li kellna kien il-fatt li kellna plejers ġodda żgħażagħ ma jafhom ħadd u ġew moħħhom mistrieħ li isma' dana kun ma mmur jiena nista' il-qudiem u hekk ġara. Meta taħseb li rbaħtu dan il-kampjonat? Li kellek tgħaddi wara din il-logħba. Tgħid nemmen iżjed. Meta naħseb li meta ara jiena personali sejna l-klabb kulħadd jaf meta nitkellem ma' sħabi wieħed pessimista għall-aħħar. Jiena personali meta ngħid li rbaħna l-lig, meta rbaħna mal-Juventus away. Hemmhekk il-web xejn dak il-gol ta' Raspadori. Skużani Mark imma għax tagħmel. Imma dakinhar jiena erbaħnieh, dakinhar qed erbaħnieh. Però ovvjament is-suċċess inbena ħafna qabel u naħseb ironikament kien wara t-telfa li kellna mal-Inter fl-ewwel logħba wara l-World Cup. Minn hemmhekk in-Napli kulħadd qalu daqshekk ma naspiċċaw issa, kull tara kif sewwadna jifqu l-World Cup, però dik il-logħba erbaħna mbagħad mal-ewwel wara s-Sampdoria u minn hemm il-qudiem aħna bqajna għaddejjin b'ritmu konsistenti u t-timijiet l-oħra fallew. Il-Lazio, l-Inter, il-Juventus, il-Milan, kollha bdew jitilfu l-punti wara ma' xulxin. U naħseb minn hemmhekk jiena dak ix-xahar xarej Jannar Frar, naħseb hemmhekk bdejna s-suċċess. Jiena se nsemmilek logħba oħra illi fil-fema tiegħi naħseb li dik il-logħba fejn indikat biċ-ċar il-fejn se jmur il-kampjonat mill-ġdid ma kienu naħseb ċejja għalik l-affari. Meta tajtu 5 l-Juventus. Dik il-logħba naħseb li ħafna. Ovvjament dik. Mhux hekk. Ma taqbilx miegħi. Bla dubju dik ta' tbus morali ħafna u wrew is-saħħa tat-tim li kien hemm sewwa. Però jepina nkun qed nirriduċi wisq jekk ngħid li kienet logħba waħda li repet il-kampjonat. Naħseb dak il-perjodu kif għadlek bejn Jannar u Frar fejn fosthom kien hemm anke din ir-rebħa mal-Juventus ta' 5-1, dak il-perjodu Jannar u Frar hemmhekk ġab id-distanza komda bejn in-Napli u t-tieni u t-tielet raba' tim minn hemm. Tajjeb ngħidu li bejn Jannar u Frar ukoll se intervjeni. Milan li kienu t-tim li qed it-tieni kellhom Jannar diżastruż fejn f'xahar rebħu logħba waħda u kellhom xi 5,000 jiġifieri naħseb li Fattur ta' Tarużanu. naqbel ma' Ron li jisu Jannar Frar jisu ħadu fil-lig Napli nħoss. Wejn il-fattur ta' Tarużanu, x'taħseb? Aħjar ma semmux dak il-goler għax taqbadni xi ħmar il-lejl għax inmur norqod. Mintixlun sara ħasek li mintixlun ikaw wieħed il-għalxanki jekk insemmuh li ċertu ħabib tagħna li wkoll regolari fuq l-iskins tagħna din it-sena naħseb jerġa' jibda joħlom bil-ħmar il-lejl insellimlek ngħid insabit iċ-ċomba imbagħad fuq ukoll se nitkellmu naqra iżjed tard. Biss iddefsu ħafna l-Juventus Mark, allura naħseb illi indaħlu naqra lilek fil-kredu. Merba lura fil-programmi. Grazzi miġdiet lilek. Mela, il-Juventus staġun mimli kontroversi barra l-ground u forsi eludenti ġewwa fih. Kif tiġru dik staġun Juventina? Qabel xejn ħanati naqra aġġornament live u nsellem lit-telespettaturi kollha. Bħalissa tintlab l-ewwel lek tal-playoff tas-Serja B bejn Cagliari u Bari din web xejn, Skurjela Padula u l-Bari tilfu penalti. Però biex inseraħ ras it-telespettaturi l-ebda tim minnhom ħajju post il-Juventus. Allura l-istonku tafna baqa' mqalleb. Jiġifieri dik l-ewwel ħaġa f'dan l-istaġun. Għalhekk għamiltu l-patteġġament naħseb jien biex tefitaw iżjed kastigi jiena. Le l-patteġġament biex nefitaw punti għas-sena l-oħra. Ifhimni, l-istaġun
telaq fuq nota ħażina ħafna dawk il-telfiet fil-Champions League u eliminazzjoni bikrija fil-gruppi. Ġifieri xi ħaġa li ħadd żgur ma stenna. Biss meta mhux ħan iġġustifikata, ġifieri m'hemmx tiġġustifika, biss Benfica ma nemmenx li kienet kombinazzjoni li għaddhom il-gruppi għax uro potenzjal. Jien kont ngħid jistgħu jaslu sas-semifinali u biss brix ma morx għax għalaw nintel fil-kwarti. Mbagħad inqala terremot fit-28 ta' Novembru illi tritu ma tridx tgħid mela hawn xi ħaġa mhix ġiet mhux qiegħda f'posta. Ġifieri l-istaġun kien telaq fuq siq ħażina. Ġiet oħra ma daw l-affarijiet kien hemm l-injuries ta' key players bħal huma Pogba tista' tgħid ftit rajnieh. Chiesa kien lejl aħħar ġie xlobbit l-iskurja l-ewwel ġiex gols tal-kampjonat. Di Maria għamel żmien imweġġa, ma kien żmien qasir. Żmien li wara l-World Cup ġej li ċaqlaq ftit u reġa' miġdied mhux hemm, jiġifieri komplet il-froġa ġie għan-nar lajna ħamsa bla risposta man Napli xaġġa kienet ilha ma tiġri minn Mejju ta' 93 di biċċa xogħol di tiġi logħba u ġiet logħba ħażina kien il-ġimgħa 15 ta' Jannar, il-ġimgħa 22 ta' Jannar ġiet id-daqqa tal-mewt tal-15 punt komplet tiggrava l-affarijiet. Nemmen li il-prestazzjonijiet ftit jew kienu affettwati minn daw il-ġrajiet. Li minn hekk Allegri żgur ma tantx wera xi logħob brillanti, però li jrid innatihulu għax kellu jagħmilha ta' kollox minn barra tal-coach ukoll, jiġifieri ma kienx ħaġa faċli. Anke fl-aħħar ftit videos tiegħek Mark, isek bdejt qajjem dak il-moviment tal-Allegri out terġa'. Ifhimni, jiena permetti li sta niġi fuq Allegri out. U mbagħad lejn l-aħħar meta tawna l-punti u qalu li ħarġu naqsunna ishom meġdejt tilfu il-motivazzjoni għax jiena nemmen li kieku ma kienx hemm din l-ixxu tal-penalità. Il-Juventus ovvjament in-Napoli kienu flika lihom minkejja li wara marzu naqsu naqra ma forsi kienu iktar komdi. Biss ma nemmenx jien kieku nemmen fermament li Juventus kienu jiġu t-tieni u d-distak ta' punti ma kienx ikun iktar minn 9 punti, dik x'nemmen jiena fil-lig. Però xorta ċertu prestazzjonijiet bħalma kienu is-semifinali mal-Inter away għafdieru l-Juventus kienet diżappuntanti immens. Meġdiet li titlef semifinali kif intilfet fl-Europa League ukoll. Issa jiena kien għalija imma jiena ma jinħadd. Li kien għalija Allegri ngħidlu grazzi għax għamel biċċa xogħol barra l-ground fenomenali, imma fil-ground ma kienx daqshekk fenomenali. Kont nibda xaġa ġdida, imma hemm ħafna żgur il-Juventus qed jagħtu każ 43 miljun euro li Allegri u l-istaff tiegħu kieku jridu jieħdu tas-sentejn li baqalhom u l-Juventus finanzjarjament mhux dik il-pożizzjoni. Wow! Diet Allegri out qed taqsam lill-Juventus fit-tnejn anke fid-diriġenza, diġà d-diriġenza l-amministrazzjoni hija maqsuma fit-tnejn minnu favur l-Elkan u minnu favur l-Agnelli politikament, ġieri dika hemm ixxu li qabel tirriżolvi ruħha dik it-tim ma tantx nara li jista' jieħu ruħ, ovvjament irid jinstab direttur sportiv u timbena ħaġa tittimbena l-amministrazzjoni biex eventwalment jinbena it-tim għax irid ikun hemm ċertu serenità. Issa Allegri huwa prattikament konfermat għall-istaġun li ġej, issa ħadejli hekk qalbi jew le, ngħidlek li le. Biss però li Allegri qed ninżalu xi ħaġa oħra l-kappell għax li jrid inagħtihulu illi f'dawn it-turbulenza kollha li kien hemm iddebuttaw ammont ta' żgħażagħ illi żgur illi jekk mhux illum jew għada jew pitada se nsibuh. Dat tip ta' staġun qed ifakkarna ħafna f'dak l-istaġun li konna fis-Serja B li
trid ma tridx trid tara kif se tibni. Issa, ovvjament kulħadd jaf ġara li domna ammont ta' żmien biex għadna ruħ 6 snin żgur. U nemmen li il-futur li huwa l-iktar viċin tal-Juventus, narax xi mimli ward, imma nittama li ma' żmien l-affarijiet joqogħdu ġifieri u għal-inqas insibu lil dawn il-plejers bażi għal-futur għax issa it-target huwa li jibbilanċjaw il-kotba, hija ċara li Juventus jridu wara din kollha tal-plusvalenza jridu jibbilanċjaw il-kotba, jagħmlu ċertu cost cutting ukoll. Jiena ma niskludi xejn li daw l-affarijiet kollha. Nagħtfu l-immaġini ukoll li għax di tal-plusvalenza huma biss ħarsu prezza li dejja ġrat minn diversi timijiet u mhux l-iskop tal-programm tal-lejla. Jiena qatt ma niskludi li ġifieri jgħidu nies li jafu l-Juventus iktar minni, ġurnalisti, li dan l-impetus kollu huwa sabiex fi ftit ta' snin oħra l-Juventus jinbjew ma nafx possibbli jew le, li hu żgur illi hemm min qed jgħid illi hemm bżonn partner ta' minoranza, ġifieri kif kien fi żmien li kien hemm il-Lafiko, ġifieri il-financial arm tal-gvern Libjan fi żmien il-Kurunel Gaddafi, li nafu fi żmien li l-Juventus kienu sponsorjati mit-Tamoil. Jiġifieri issa hekk qed jagħmlu hekk biex iġibu partner ta' minoranza. Jew għax hemm xi target li tibihom li hu żgur hija ħaġa waħda li bħalissa kemm il-Juventus u kemm il-Ferrari, u inti tista' titkellem iktar minni fuq karozzi għax ma tantx nifhem, milli nifhem it-tnejn speċjalment il-Ferrari wkoll qegħdin jażlu, il-Juventus qegħdin jażlu u hemm bombardament fuq Elkan. Il-Ferrari naħseb li huwa kapitlu ieħor li forsi xi darba jiena wejn sar nidħlu raqsjat fit-dettal fuq u forsi fis-sajt. Xtaqt inqajjem miegħek Mark, l-injuries illi din is-sena affettwawkom ħafna. Case in point Pogba li ġi ħafna pompa iżda bil-kamerna fil-bramp. Pogba jiena għalija sar żball kbir illi meta weġġa meta kien minn għalija l-Amerika kien. Illi jiena tabib minix u qatt ma studjat il-mediċina. Imma jekk kien hemm ċertu professuri qalulu opera ruħek mill-ewwel, kieku ma naħsibx li kien jidħol f'dan il-ħafna ħessil li daħal biex sfortunatament għalih xorta tilef il-World Cup u għamel hekk biex isalva l-World Cup u xorta tilifha. Meta daħal mbagħad di ġifieri ġew injuries oħra li jkunu iżgħar imma ikunu relatati mal-injury maġġura. Ġifieri jiena dil-biċċa xogħol tal-injuries ma ġrax ta' season biss. Sfortunatament, anka s-season li ta' qablu li kienu kol wieħed diżappuntant immens. Pogba li rrid ngħid, Pogba kien ilu ma jibda logħba mill-bidu jekk minn is-sejjer żball minn April tal-2022 sena ġiel Juventus nittama li għamlu naqra 1+1 għalfejn dal-plejer ma kienx qed jibda. Ġifieri din l-istorja tfakkarni tgħid li biex ġej il-lejla fl-istorja ta' Jorge Andrade li mad-difensur tal-Juventus kienu ħaduh fl-2007-2008 lab 3 logħbiet u weġġa l-komplement tas-season kollu. Rajt Andrade u Pogba naf li għandhom abiltajiet tekniċi differenti imma tfakkarni l-istess storja u pjuttost nibżalli ċertu affarijiet naħseb li saru forsi iktar bil-qalb milli bil-moħħ. Forsi raw li setet kienet opportunità u forsi nafu li n-nofsigram tal-Juventus ma kienx jetsow. Ġifieri anka wara mhux da season wara season ieħor. Għal-grazzja talla ma nafx ġara Rabiot sploda da season, ġifieri ma nix naqleb fuq kapitli oħra. Però tittara sa jekk hux kienet problema fit-training grounds tittara jekk kien hemmx preparazzjoni tajba atletika. Jiena minn dan kollu ħaġa ngħid. Meta inkun iżgħar u Juventus kienu eżempju jitrenjaw Val d'Aosta jew Chatillon. Biex ngħidlek ma kienx hemm injuries, għax ovvja da sports ħajkun hemm injuries. Kien ikun hemm iktar minuri
Mindu bdew daw l-Imbirkin Tournaments tal-Amerika u jiena kont minkejja li kien plejer tagħna u kien coach tagħna mhux għax mal-Inter mhux xi coach favorit jew plejer maħbub minni, biss qal waħda u naħseb li kienet tajba u kellu xi mal-Juventus illi ċertu preparazzjoni l-Amerika qed għalahom di mhux il-Juventus biss, nitkellem fuq timijiet il-kbar. Għalahom il-flus finanzjarjament imorru aħjar, imma għalfejn ta' programmazzjoni ta' taħriġ ma treġix u l-kas ta' Pogba huwa case in point. Mbagħad biex taxxaq kien hemm il-World Cup fin-nofs, ġie season anomalu ġejsu bħal dak kif dejjem tal-Arġentina bl-apertura u bil-klawżura, ġifieri u kien hemm dal ħafna taħwit u kien hemm ta' xeżni li x'ismu ħass dak it-tferfir ta' qalbu ta' Chiesa sakemm ġie f'postu bata aktar milli kien mistenni Weġġeling Junior, Bonucci ieħor li bir-rispett kollu leħ kemm rajnieh, nista' Bonucci qal li dieħel l-aħħar sena tiegħu kien hemm inġeris muskolari għax dak kellek ħafna lobġu xulxin ukoll ta' x'ismu ta' Bremer. Ġifieri Vlahovic bil-pubalġija jew stejjer ekstrakalċistiċi ukoll nafu kemm dan barra kien ieħor, jiġifieri iddur fejn iddur mir-rapart tal-goalkeeper sa quddiem qatt niddubita jekk Allegri kellu xloba waħda li kellu l-kulħadd. Għax niddubita kellu xloba waħda. Wayne, provavu post fil-kampjonat, alright, forsi ħatejdu għax il-Juventus kien hemm penalizzazzjonijiet u mhux penalizzazzjonijiet, imma il-fatti ju skużawni, Milan ġew ir-raba', eliminazzjoni fis-semifinali tal-UEFA Champions League għad-danni tal-Inter u eliminazzjoni fir-rawn tal-16 tal-Koppa Italja għad-danni ta' Torino. Votati l-istaġun rossonero ta' din is-sena. Period ieħor 7 minn 10 forsi. Ovvjament bħalmet ir-raba' fost fil-kampjonat ma nemminx li ħadnieh maratament għax il-Juventus ġabu aktar punti minna, imma meta tqis ir-riżultat ġena tħalla fiż-żona Champions League u dak kien lan prinċipali għalija fejn jidħol serja minkejja xtaqt li l-Napoli intom aktar ta' challenge. Fejn jidħol Koppa Italja dik il-logħba kontra Torino kienet diżastruża, kienu plejer inqas u skurjana fil-ħin miżjud ta' wara l-logħba. Bosta ma għall-inqas li ġara kien li fejn jidħol Ewropa il-Milan marru tajjeb. Jiena f'ħajti li nar kemm nara Milan 12 sena naħseb qatt ma rajthom jidħlu semifinali ta' Champions League, jiġifieri fejn jidħol Ewropa nqisu bħala suċċess. Imma sfortunatament kellna nilqalgħu kontra l-Inter li semifinali xorta kontent imma qatt mi sabiħ li tiċċaħħad minn finali ħabba l-ikbar rivali tiegħek, jiġifieri kien ħafna ups and downs da season, però xorta lan prinċipali fejn daħal serjali tlu top 4 il-ħanieħ u ħadd gost nara il-Milan javvanzaw sew fi-Champions League. Grazzi Wayne, immorru l-ewwel waqfa ta' riklami jibqgħu magħna ila li x'għandna diversi kummenti x'naqraw kif nidħlu għat-tieni parti tal-programm kif ukoll inkomplu ma' l-iskaletta tagħna. Ibqgħu magħna tal-waqt inkunu magħkom.
Multi Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Waslet il-logħba tant mistennija mid-dilettanti tal-Formula 1, il-logħba F123 li tistgħu ssibu mingħand Game Breaker fuq PlayStation 4, PlayStation 5 jew Xbox. Il-logħba tinkludi wkoll it-trakka l-ġdida ta' Las Vegas li fiha u fit-trakka l-oħra kollha tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 ta' dan l-istaġun intom se tkunu tistgħu tisfidaw liċ-champion tad-dinja Max Verstappen, lill-Aston Martin ta' Fernando Alonso u l-isfijiet l-oħra kollha li qed isuqu fil-kampjonat ta' din is-sena. Fottom Sir Lewis Hamilton, Charles Leclerc u Lando Norris. Għalhekk, kunu ċerti li tirrikorru fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara biex tibbukjaw il-kopja tal-logħba F123 għal din is-sena. U li garantilkom jien li musta toħorġu diżappuntati mis-servizz moti kif ukoll il-kwalità tal-logħba li din is-sena hemm tistenna lid-dilettanti kollha tal-Formula 1. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura fit-tieni parti tal-programm Botta u Risposta tal-lejla fejn qegħdin niddiskutu s-serja Taljana u għandna diversi kummenti hawnhekk li nixtieq nibda naqralkom ukoll fejn possibbli wieġbu. Lanfredo Forza Napoli, Mattias Vella qed jistaqsina hekk għandu x'jibda skrinjar fil-final naħseb għall-finali tal-UEFA Champions League ta' nhar is-sibt li ġej fuq qed se nitkellmu iżjed tard. Francesco Boscarin, tanti saluti dalla Sicilia, grazie Francesco. Brejdi Buġeja, l-ewwel nett nifraħ lil-Laon u lit-tim ta' Napoli. Jiena fl-opinjoni tiegħi Napoli rebħu l-kampjonat meta rebħu 5-1 mal-Juventus. U għaw saqsik domanda l-imbagħad anzi ħanifqu ftit fuqha. Tista' tgħidli x'ġara imbagħad wara l-waqfa ta' Marzu meta Napoli naqsu ir-ritmu li kienu għaddejjin bih qabel ma nkompli naqra l-messaġġi. Ħalli nu naqra spunt minn din domanda li bagħat Brejdi lilek Karol. Iva, dak iż-żmien naħseb reġa' bdiet tieħla dik il-biża' li sfortunatament ħafna mit-timijiet ta' Napoli sena wara l-oħra batejna minnha. L-ewwel waħda l-iktar waħda reċenti l-istaġun li għadda fejn bażikament konna rbaħna mal-Atalanta tajnihom 4-1, tlajna sa fejna fien punt taħt il-Milan u warahom ġew. Tista' tgħid 3 infila, telfhom il-Fiorentina, Roma fl-aħħar minuta u tlifna mal-Empoli wara li konna tnejn xejn minn fuq. U fis-snin ta' qabel tlifna oħrajn, famuża dik mal-Juventus, wara rbaħna mal-Juventus away, morna mal-Fiorentina lajna 3, so ġifieri kien hemm okkażjonijiet bħal dawn. U kien hemm isu dik il-biża' ovvjament inti meta tkun qed hemm fuq kulħadd kontrik, all right, jerġgħu l-belt ta' Napli, tibda tidħol dik il-biża'. So dik kienet fattur importanti. Naħseb fattur importanti kien ukoll li sa dak iż-żmien in-Napoli ma ninsewx li qabel il-waqfa nazzjonali kif semmejt qabel Jannar u Frar u mbagħad kemm il-bidu ta' Marzu kienu għaddejjin momentum impressjonanti, rebħa wara l-oħra, bla wafqien. Malli mbagħad waqafna man-nazzjonali bħal f'kull ħaġa isek għaddej f'daqqa waħda gas down, tieqaf u mbagħad biex tarġa' tibda isek issibha diffiċli. U naħseb dawn iż-żewġ fatturi kienu determinanti biex f'Marzu, ovvjament ma rridux innaqsu wkoll il-fattur li kien hemm ċertu vantaġġ mhux ħażin, allura dak li jkun forsi jibda jiġbed naqas iqu lura, ma jmurx iweġġa', eċetera, eċetera.
So kien hemm daw it-tliet fatturi naħseb li jiena kienu rwol għamlu kellhom wara importanti fin-nuqqas tar-ritmu li kellhom Napoli wara l-waqfa tan-Nazzjonali. Iżjed messaġġi live b'sajna Forza Napoli mar Brady wkoll jerġa' jgħidilna naqbel ma' tal-Juventus li kienu jiġu t-tieni kieku ma kienx hemm dal-Pudini. Emanuel Cardona jgħidilna grande match Kembri, insellem ukoll lil Vinslu u lil Robert Busuttil illi qegħdin jarawna u lil Kert Vassallo u Jason Camilleri. Brady Buġeja jgħidilna wkoll li Pogba ilu bl-inġeris mill-2021. Jurgen Bonnici, supporter ta' Milan, nsellmulu wkoll. Stefan Alessandro, Josip Perotta, nsellmilkom tal-li qegħdin tarawna. Manuel Cardona jgħidilna illi biex jiġi Tudor aħjar jibqa' Allegri. Ma x'naħseb. Ifimni, jiena l-lim il-coach, jiena nibda minn direttur sportiv. Skużani għawaron, ġifiri, għax qed jissemma ħafna Ġuntoli, issa jekk hux Ġuntoli qed jaħdem minn wara l-kwinti ma' Manna li qed jaħdem ad interim bħala direttur sportiv għax ma nafx kemm huwa faċli li jinħal minn hemm. Ma nafx, ġifiri x'qed jiġri minn wara l-kwinti, imma jien li mill-ixxu tal-coach. Nibda minn kifet mill-amministrazzjoni u direttur sportiv. Jien personali ma kunx naqbel li jibqa' Allegri, għalkemm Allegri jiena metti l-ħobbu ħafna u ħadd pjaċir ħafna li ġie lura biex immur għal Tudor, imbagħad immur għal tip ta' coach jien naf tipo Zidane. Li iktar nara naħseb għal Jekk irridu nambixxu niġġid li nilbħu. Issa nerġa' ngħid, Tudor kien l-assistent coach ta' Pirlo, fl-aħħar ġie xunuri li rbaħna fl-2021 ġifieri Koppa Italja u s-Super Cup. Però ħanitkellem fuq Tudor. Tudor mhux coach ħażin għax mal-Marsilja ġiek minn Sersba Antonio Colgjini ġie mal-ewwel erba' nseb it-tieni ġie. tieni jidhirli. Minn għalija t-tieni. Meta kien mal-Verona salvaħhom. U jien hekk minn is-Sersba kien mal-Udinese wkoll. Ukoll ma kien f'periklu jiġi relegat. Ġieri da, ovvjament meta kien ma' Verona u meta kien ma' x'ismu Verona mal-Udinese, il-materjal tagħhom kien inqas ikkwotat minn Juventus. Infatti Tudor tielet Jekk nista' ngħid xi ħaġa fuq din. Kompli Aaron. Jekk nista' ngħid xi ħaġa fuq din ta' Tudor u mhux Tudor, jiena nuħu eżempju minn dak li ġara Napoli din is-sena. U nikkomparaħ ma' snin ta' qabel, in-Napoli kellhom il-Ancelotti sentejn li ta' ilu ma ninsewx, l-aqwa coach tad-dinja da, imma da meta ġid ma kien suċċess għaliex. Għax inti bħal f'kull ħaġa mhux biss fuq fil-futbol imma anke fuq il-post tax-xogħol, jekk inti il-persuni min qed imexxi t-tim, min qed ikun il-protagonista ma jitħallix jaħdem b'mod liberu, of course within the rules, jekk da ma jistax jipperforma kif suppost, ta' xejn jkollok l-aqwa nies għax inti minn tista' timmexxi u għalhekk dis-sena in-Napoli kienu suċċess għax il-plejers li ġew dawn bażikament tneħħew minn dak. Għan interrompi ftit, taron allura hawnhekk, għax nistgħu neħdu fil-fatt Mela. Ieħor il-konzern qajjem Palletti, issa, qabel ma nibdew nitkellmu fuq tit-sena, jimt il-punt Ancelotti. Qegħdin narawha kemm il-darba kollhom coach tajjeb Napoli, diskwit mal-President illi bil-rispett kollu lejn is-supporters ta' Napoli lejn l-ewwel wieħed illi qegħdin jarawna jagħtu il-fema tiegħi De Laurentiis dejjem irid jara biex u il-protagonista prinċipali Patti Becchi on to the next one. Li per eżempju jiena għalija De Laurentiis irid ikun grat eternament lejn Spalletti. Għax il-kampjonat mhux iġġieled miegħu. Ancelotti l-istess. Gattuso wkoll. Gattuso qed semmih Mark. Ma jekk tinnota fil-fatt. Jekk tinnotaw fil-fatt din is-sena De Laurentiis ftit li xejn jitkellem, ftit li xejn lejn l-aħħar li beda joħroġ, imma matul il-kampjonat da bażikament ħallilu mano libera l Spalletti. Fis-snin ta' qabel, naħseb li l-isfortuna hija di.
Da De Laurentiis kif għattajt inti Antonello, kulħadd jaf x'inhu huwa persuna, he wants to be the center of attention, jaqla kontroversi meta m'hemmx kontroversi, da huwa persuna hekk imrobbi fid-dinja taċ-ċinema, so imrobbi hekk. Jekk dana ma nafx kemm qed intuża dina, ma tmurx għal għajnu, da mela inti ħadd iġġieled miegħu, tiklexxa miegħu. U naħseb jiena Spalletti, is-suċċess li kellu, apart is-suċċess fuq il-ground kien, is-suċċess li rnexxielu jmur tajjeb ma' De Laurentiis. Issa tajli ħajitlaq Spalletti, issa jew għax trid jitlaq hu, jew għax kellu xi jgħid, jew mixture of both, dik mhux se nkunu nafuha, imma Spalletti da tħalla sentejn bażikament jaħdem kif jixtiequ. U fil-fatt, De Laurentiis bil-kemm tkellem din is-sena, issa li beda jitkellem dan l-aħħar ovvjament għax is-suċċess kien kważi ġa lest. Imma naħseb is-suċċess ta' Spalletti apparti mill fil-ground kien propju dan. Fil-ground bla dubju kien suċċess. L-ewwel ħaġa l-iktar ħaġa li forsi ma nafx kont nista' nsemmu iżjed tard, da plejer li kien minsi minn Gattuso, Lobotka, da ġabu l-eroj ta' Napoli, eroj li ma tantx kif jgħidu unsung heroes. Għax da bis-saħħa tiegħu f'nofs il-ground ġab ordni fil-lob tan-Napoli. Mela, Aaron, jidher li ma Gattuso laqat kien jab fuq Spalletti. Mela, qegħdin naraw qegħdin nisimgħu wara l-konnessjoni isa wara sew. Aaron qed tismana? Mela, sakemm Aaron isolvi l-problemi ta' Nista' ngħid xi ħaġa Antonello jien. ta' konnessjoni. Hello? Okay. Aaron qed tismana? Mela, Iva, sorry, xinqata' li ftit. Aaron ma tnaddu għal-Mark. Fil-fatt konna qegħdin niddiskutu l-merti ta' Spalletti, fil-fatt dak kien is-suġġett li jmiss. Tista' tkompli Aaron. Iva, kif kont qed ngħid, da wieħed mill-mertu li kellu ċertu plejers li da kienu din fil-ġemp tat-tim ħadd ma kien jittek għashom u rnexxielu jġibhom il-qudiem bħal Lobotka kif kont qed ngħid. Apparti mill-Lobotka mbagħad naf Kvaratskhelia u ma kien jafu ħadd kien suċċess, Lozano, Ramani, wieħed astiġ bassemmihom De Lorenzo fejda taħ bażikament u letera Insigne li kien il-kaptin tan Napoli, da qallu isma' inti ħu l-faxxa ta' kaptin, inti se tmexxi lit-tim din is-sena. Fejn qatt ma kien kaptin da f'omru. So jew jekk kien ma timijiet żgħar. Imma dan nixxielu jagħmel kaptin u kaptin ta' vera għax mexxa lit-tim mhux biss għax irbaħna l-kampjonat, imma anke tara kif taqbattajt l-approach tiegħu ma' sħabu, l-approach tiegħu ma' referees ta' kaptin ta' veru. Meret. Fej dan bażikament Meret ma kienx jilgħab, kien ma kienx konfidenti, da qallu isma' inti dis-sena inti l-ewwel gowler tagħna. Wara x-suċċess kien. So naħseb Spalletti għandu mertu kbir ħafna mis-suċċess ta' din is-sena. Ma, x'kont se tgħid? Jien ħanixbor 3 punti. Waħda fuq De Laurentiis illi jekk wara din logħba li qed nara jien u r-ritem tagħha jitilu l-Bari jiena naħseb l-Italja ħad terġa' tinħoloq li x-xogħol inħolqot bejn il-Lazio u s-Salernitana. Għax il-Bari huma ta' De Laurentiis u diġà il-Bari ħadu għat-tabla ħabel kontra t-tifel tiegħu għax der fil-ground. U mbagħad ħareġ minnha għax qal tieħu ritratt tal-familja. Waħda. It-tieni ħaġa qed isemmi De Laurentiis hemm president kien hemm president għax irżenja ftit tal-ġranet ilu qed nitkellem għal ta' Sampdoria, Ferrero, illi pudina sħiħa sfortunatament dak it-tim Glorious spiċċa relegat fis-Serja B u mhux li spiċċa relegat bil-bawx għax dejjem kien is-center of attraction u nħolqot pudina manja. Mhux tal spiċċa relegat illi kien saftit tal-ġranet ilu friskju illi jiġi fallut. Dikjarat fallut, laqqas kien ħabu fis-Serja B. Imma Kienu ħajżlu Serja D fil-fatt, u mbagħad ħajkollhom jibdoq għal-Fiorentina dawk. kienu xtrawhom, issa għandu xtrawhom ta' PSG. Ġifieri, imma għandu l-istess karattru dak. Imma l-bravura bla dubju ma li għandu plus De Laurentiis Mark hija li buffu kemmu buffu jew ngħidulu protagonist jew protagonist għandu l-kapaċità li dan il-bilanċi sena wara l-oħra kienu suċċess. Ferrero
ma kien Ferrero ma kien suċċess, De Laurentiis imma kellu u t-tim tiegħu bidu ġam mhux waħdu ma jkun hemm tim li da irnexxielhom sena oħra il-bilanċ iżommu f'postu u nagħmlu suċċess inġibu players li ma jafhom ħadd u nbijawhom bi prezzijiet tajbin. So naħseb jiena ir-raġel huwa suċċess. U t-tielet punt. Ħafna ma jaqblux miegħu ta' ġifieri, imma it-tielet punt jien ma naqbilx ma' Wayne. Naħmu l-mertu ta' De Laurentiis biex nkunu ċari. Jiġifieri ma' ċertu punti programma li qiegħed hemm biex nimmarkawhom u niddiskutuhom. U kont qed ngħidlek Antonello t-tielet punt jien ma naqbilx ma' Wayne l-istaġun tal-Milan huwa seba'. Il-Milan jirringrazzjaw Alla li ġew l-affarijiet kif ġew il-Juventus għax qasal l-Ewropa ma kienu jgħaddu. Jiena tajt Seba' eċċessiva. Personalment forsi tista' tgħidlek, però jien tajt seba' għax minkejja li vera nemmen li ma tħanix bil-mertu ħa Champions League. Lan kien li dan ewlieni kien li ħannu ditlu top 4. Il-ħaq dak lan iva, ġrat kif ġrat, issa laqwa li ir-riżultat emmiet, il-riżultat penali kien li ġejna top 4 li kien lan prinċipali. U nerġa' ngħid fejn jidħol Ewropa ħassejta li semifinali ma jgħidu l-Ingliż we punched way above our weights naħseb fejn tidħol Champions League. Issa forsi vera tgħidli ta' U fil-Koppa Italja għalhom mat-Torino mhux far soħra. Koppa Italja ma kienx le, Koppa Italja kienet weak point iva. Però naħseb overall l-għanijiet prinċipali tal-istaġun ħanja l-mor ta' Champions League u li nerġaw nitlu ma' l-ewwel erba'. Jien onestament ma tantx interessani kif tħallna fl-ewwel erba' l-aqwa li tħallna. Wara kollox, naħseb parzjalment għandi naqbel ma' Wayne fuq dak Taf xi ġifieri inti Antonello. Fuq dak il-ħsieb l-importanti li tasal. Mbagħad fimni, staqtu ukoll Arnold qabel ma nduru naqra għal temi oħra. Semmejna diversi protagonisti fil-kamp napolitan, ma nistax ma nsemmix tlieta li fil-fema tiegħi għamlu aktar gost fil-ground però illi huma id-difensur Kim il-Naterani Kvicha Kvaratskhelia u top scorer Viktor Osimhen. Jiena fil-fema tiegħi ara kemm għajtu Kvaratskhelia jien personalment l-aħjar akkwistalija kien Kim li kien difensur sod kellu jilbes iż-żarbun ta' Koulibaly illi ma kienx jiżarbu kwalunkwe. Il-kumment tiegħek tliet players. Jekk jogħġbok Arnold. Naqbel miegħek Antonello li kienu tliet protagonisti prinċipali tal-kampjonat ta' Napoli, nibdew b'Kim l-ewwel wieħed kif għattajt tajjeb inti da bażikament kellu jidħol flok Koulibaly li kien ilu snin twal hemmhekk kien idolu tan-nies Napolitani, jiġifieri kellu biċċa xogħol kbira. Però mirakolosament qabad mal-ewwel da flimkien ma' Ramani kienu koppja ċentrali difensiva li bażikament kienet diffiċilissima li tgħaddilhom u lab l-istess stil ta' Koulibaly li kien b'saħħtu fiżikament u joħroġ bil-ballun ukoll. So il-plejs jaħtajjeb ħafna naħseb din kienet bravura ta' Giuntoli li ħeles minn Koulibaly jew kellu jbieħ il-Koulibaly u ġab plejer iżgħar minnu l-plejs jaħ bil-mod ta' kif jilgħab. U kien suċċess kbir fil-fatt tantu jekk li rebaħ l-aqwa difensur tal-kampjonat. Osimhen naħseb din kienet is-sena tiegħu l-apoteosi kif jgħidu wara sentej li kien ilu magħna dejjem xi injury, jew għax weġġa spalleħ meta kien man-nazzjonal, jew għax weġġa wiċċu dik id-daqqa tal-ras li kellu ma' Skriniar, jew għax dik, jew għax l-oħra, ġifieri din kienet l-ewwel sena tiegħu li laq mill-bidu sal-aħħar. Kellu injury żgħira ftit qabel x'ismu, ftit qabel il-World Cup, però apparti minn hekk lab sena sħiħa konsistenti.
u ħaġa li kellu iżed mis-snin ta' qabel fejn kellu sena fejn ma kienx biss attakkant, imma kien attakkant li jniżel il-ballun, jiddefend il-ballun, jixxildja tal-assist ta' ma ninsewx l-parti l-Gost Skurja sa fejna fien ta' xi 7 jew 6 assist sekk minn żball, so ġifieri da xogħlu għamlu iktar minn hekk. U ħallejt l-aħħar għal Kvaratskhelia apposta. Jiena personalment Kvaratskhelia oġobni wisq huwa personalment għalija li ta' dik xi ħaġa eżjed lin-Napoli. Again, l-istess bħal kien ma' Koulibaly, Kvaratskhelia da flok Insigne ma ninsewx. Plejer li kien ilu hemm numru ta' snin, tifel ta' Napli, tifel minn Napli, ħafna jħobbuh, ħafna jofduh ukoll, però da kellu biċċa xogħol kbira. Ġej minn biċċa tim Dinamo Batumi, biċċa ħadd ma jaf bihom, bil-rispett kollu lehom, all right? U da ġo kampjonat ta' Serie A man Napoli, dik ir-responsabilità kollha. Però il-flair fil-lob tiegħu kienet xi ħaġa impressjonanti. Rajt iktar minn komment wieħed u missieri li għandu ċertu età jgħidli qablu ma' George Best. Tajli l-allu xa tissemmi, imma it-tip ta' lob tiegħu dak il-kalzetti mniżlin, dak it-tip ta' dribbling min-naħa l-oħra, kellu u missieri u iktar minn missieri Bielsonki nistata tiegħu kollha qalu l-isma' da he's the new George Best. Għada l-ewwel sena, ġifieri jonki lejn l-aħħar beda jnaqqas sit, bdew jidrawh. Fil-fatt kwa konsenajt, jiena nħoss qabel ma jnaddu ċertu ġudizzja ħjena u naqsejġ l-istaġun li ġejx taħseb. Eżatt, ekku, di għada l-ewwel sena tiegħu so jena ftit ċans, però beda taqjob beda bil-kbir u jalla jibqa' sejjer hekk, Kif semmejtlek apart dawk it-tlieta, Antonio l-aħħar wieħed huwa Lobotka. Għalija he was one of the superstars of Napoli din is-sena. Jawa, mela, nidu issa għal Wayne. Mela, jiena sentik żewġ protagonisti tal-kampjonat tagħkom, Rafael Leao u Olivier Giroud. Min taħseb li kien l-ikbar protagonist u għal xiex? Naħseb Leao. Giroud lej l-aħħar beda jiskuja naqqa mhux ħażin reġa' qabad il-forma iżda rajna wisq logħbiet fejn kien kważi assenti ma kontx taraħ jilgħab Giroud. Jiġifieri nemmen li Leao kien il-protagonist. Kellu għandu dik il-kreattività li bħala plejer inċepu ħafna ma' Kvaratskhelia jien, għandu dik il-kreattività, l-speed, jiġifieri b'saħħtu wkoll. Il-plejer għandu minn kollox huwa winger perfett. U meta spiċċa imweġġa bagħtejna ħafna mingħajru dik il-Champions League, il-logħba kontrikom għandna xorti maqlajn ix-xi erba' biex inkun onest. Jiġifieri Leao huwa importanti ħafna tim. L-opinjoni tiegħi hu l-protagonistu vera kuntent li reġa' firma magħna għax diffiċli ħafna ssib replacement tiegħu. Ħafna fl-aħħar firma wkoll. Ekku għalhekk qed insemmej huwa importanti wisqati, ma tistax bidlu għalija Leao. Ma narax plejeri ieħor jista' jagħmel ir-rwol tiegħu. Bess minkejja kollox, naf li ċertu punt mhux l-ispunt is-suġġett tal-programm, imma kull ma se nitlob kumment ta' 30 sekonda fuq din il-kustjoni Maldini. Illi qabel xejn ukoll grazzi lil Clayton tal-intervent tiegħu u fuq kollox grazzi lilkom illi rajtu l-video u kkummentajtu kellna madwar 8000 view illi għal-paġna bħalma tagħna tal-Kamra Sportiva hija xi ħaġa li timla lil kulħadd mill-istaff sodisfazzjon kbir kif kolli l-istess Clayton li meta bdejt nurih il-views beda jisu ovvjament ħa pjaċir il-video tiegħu tella daqshekk views, likes, kummenti li għadu għaddejjin sa ftit tal-minuti ilu. Biss 30 sekonda fuq il-kwistjoni Maldini, l-opinjoni tiegħek. Ma tantx għandi xi ngħid, jekk għadkom rajtu xi video ta' Clayton wara programm wara għax għamel diskors ta' vera, jiġifieri
ma tantx għandi xi nżid wisq, però l-aħbar ma ħadtux tajjeb jien. Maldini huwa ikona tal-Milan, leġġenda tal-Milan, Jones ġodda s-sena li għaddiet u kif Alla jbierek flaqa waħda spiċċaw jiġġieldu tant li Maldini spiċċaw nkeċċi rajta naqas tramba jien, jiġifieri il-plejers mhux kontenti, is-supporters irrabjata ħafna u għax nafu li Maldini huwa ikona tal-Milan. Għamel xogħol tajjeb, jiġifieri ma rajtx għalfejn kellhom bżonn nikeċċuh jiena, jiġifieri issa jridu naraw x'se jiġri ma m'iniex kuntent bid-deċiżjoni. Nfakkarkom ukoll illi il-video l-intervent ta' Clayton kif ukoll id-diversi videos inkluż dan malli jispiċċa l-programm qed inkollu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant idħlu hemm, tinsewx tafsu dik is-subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut illi noħorġu minn kull prattikament ta' spiss ħanejdu hekk għax ovvjament bit-tmiem tal-istaġun l-affarijiet jikkalmaw ftit. Protagonista tal-istaġun Juventin semmu għal-plejer illi naħseb ħadd ma jrid fil-kamp ta' Juventus dis-sena, issa fil-kamp irnexxielu jsikkat il-kulħadd, qed nirreferi għal Rabiot. Ekku naqbel 100% miegħek l-ewwel wieħed jiem fis-sajf li għadda bdejn nitlu lill-Madonna tal-Grazza li forsi jmur mal-Manchester United wara 3 staġuni opaki li kellu. Biss hawnhekk tidħol it-tieni bravura ta' Allegri. Kellu waħda ma' żgħażagħ u dan huwa l-pupillo tiegħu kif jgħidu t-Taljani. Tantu hekk illi peress li Allegri ħajkun tista' tgħid konferma tas-season ġej, il-Juventus reġgħu taw 7 miljuni paga li Rabiot biex jippruvaw jikkonvinċu jaqpa' hemm. Għax u minnati u jtjgħid li Turin dera u jgħid tal-qalbu fit-tim, biss però issa jew fideh li għandu ġi affarijiet. Hemm nixju tal-flus li jixtieq iktar, Juventus mhux testitu iktar u jixtieq la fiċċaq miżik. Ġieli da għandu sena żgur mhux ħajlaba. Biss imnalla kienu f'ċertu logħbiet kien l-ewwel season tiegħu il-lek minn sejers Baskurja ċifri doppji, jekk minn sejers Baskurja 11 plus kellu xi gows imħassra wkoll. Jiġifieri apparti l-assist li ta' jiena nemmen li meta Juventus kienu ħaduh minn PSG, meta kien ovvjament kien iżgħar dak iż-żmien, kien diġà juri li għandu talent, imma kif sfortunatament jiġri l-onet kien diġà kien żmien mal-Juventus kien u l-aħħar season ta' Sarri li sab coach di trid jambjenta ruħu u dirajni minn plejers kbar preċedentament, inkluż għalkemm ma niftakrux xilaq mal-Juventus minn Platini li jgħidu sakemm stabbilxa ruħu dam. Mbagħad kien hemm ħafna mbagħad Pirlo kien hemm ħafna taħwit il-kelma eżatta u mbagħad reġa' ġie Allegri. Ġieri fit-3 snin qabel dan l-istaġun għax il-kuntratt tiegħu kien għal 4 snin li fakkarni ma rridx inwed Jack Wayne il-logħba brillanti li kien għamel mal-Milan kien bellaħni dak iż-żmien u forsi tot xi 3-4 logħbiet oħra ma meqpija dejna ngħidu minnu. U dan veru dak li konna rajna imma dis-sena irnexxielu jissetja. Inna parentesi l-ewwel qed jiena meta kont naf li ġej meta sirt naf li ġej Pogba persi kienu ħebbu Pogba u Rabiot u naf li man-nazzjonal kellhom xi disgwid ta' Franza jekk Minister żball fil-Euro ħadd qatat qed tissejjed ġej taħwit qed taxwieq qed tu jilab tajjeb ħafna imma strina li ġara letteralment l-oppost għax stennejt li Pogba ħajġi esplodi mhux tal-ma splodix tal-qaslab u kontra kull mistenni taħt Allegri nexxielu jgħazzekkaħ. Ġifieri, jiena jalla jaqpaw u ħanejlek għalfejn jalla jaqpaw u tgħidux biex nillejla noħloq polemika ġdida. Il-Juventus ma jridux jitalmu mill-iżbalji tagħhom stess. Reġgħu ħajmorru għal Frattesi, tiġanna l-istorja mikdumin ta' Locatelli
biex tiġi l-Federazzjoni Taljana u mbagħad tgħidilna li kellna partnership ma' Sassuolo, tgħidilna li l-prezz kien minn fuq u nerġgħu noqogħdu nduru dawra tont. ċirku su graga. Jiena li kien għalija ma mhux għal-plejers, mhux neċessarjament Taljani li jilagħbu ma' clubs Taljani imma immur barra mill-Italja biex naħal il-Federazzjoni. Mela, allura ħalli nsaqsi nara domanda, mela, ċertu element Taljan tridu fl-iskwadra però? Ma fimtikx ta' ċertu element Taljan tridu fl-iskwadra però? bid-darba u u l-Juventus dejjem kienu renomati għalija, imma jekk iridu l-element Taljan, il-Juventus għandhom dik il-famuża Under 23 li hija minniera tad-deb illi anke l-Atalanta u t-Torino sa qegħdin jitħajru. Għadhom jistgħux jidħlu in parentesi għax biex jitlu ma irrid iċċedi xi postu ġixtimiet mill-Lega Pro. Ġifieri eżempju jistgħu jfallu ġixtimiet u mbagħad jiġu replaced minnu. Jekk il-Juventus u dik ninżalu l-kappell l-Agnelli għax Agnelli sa 2017 mexxa b'mod perfett imma l-ossessjoni tiegħu bħal kwalunkwe ossessjoni oħra fil-ħajja ta' Champions League ġabet l-affarijiet ħżiena mhux ħanejt vizzijiet dak għax vizzijiet ma kienx hawn. Jiġifieri l-iswitu qares imma fuq di irrid ninżalu l-kappell għax di anke narawha fi Spanja fost pajjiżi oħrajn Real Madrid u l-Barcelona, naraw anke fil-Portugal u kollha illi kollhom ħafna players jew ammont ta' players minn ħafna li jrendu. U l-Juventus di qed jaqtu frott minnha. Ġifieri ma ninsewx illi Fagioli u Miretti huma tnejn li telgħu minn hemm. Barbieri għalkemm m'għandux l-istess name li għandhom dawk it-tnejn, għalkemm jien fuq Miretti għandi naqa' question mark ta' wkoll. Jekk nemmen li selfuh għal forsi sena sentejn, jista' immur aħjar. Ġifieri, essektet l-element Taljan jaraw jiskawtjaw minn meta jkunu għadhom ta' ċertu età u jekk irnexxilhom iġibuhom ta' dik l-età tant l-aħjar hu. Mela, grazzi Wayne, anzi grazzi Mark, skużawni, grazzi Tallin, effettivament. Mmorru għall-aħħar waqfa ta' reklami, botta risposta ikompli wara dawn. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Waslet il-logħba tant mistennija mid-dilettanti tal-Formula 1, il-logħba F123 li tistgħu ssibu mingħand Game Breaker, PlayStation 4, PlayStation 5 jew Xbox. Il-logħba tinkludi wkoll it-trakka l-ġdida ta' Las Vegas li fiha u fit-trakka l-oħra kollha tal-Kampjonat Dinji tal-Formula 1 ta' dan l-istaġun intom se tkunu tistgħu tisfidaw liċ-Champion tad-Dinja Max Verstappen, lill-Aston Martin ta' Fernando Alonso u l-isfijiet l-oħra kollha li qed isuqu fil-kampjonat ta' din is-sena. Fottom Sir Lewis Hamilton, Charles Leclerc u Lando Norris. Għalhekk, kunu ċerti li tirrikorru fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara biex tibbukjaw il-kopja tal-logħba F123 għal din is-sena u niggarantilkom jien li mhux se toħorġu diżappuntati mis-servizz modi kif ukoll il-kwalità tal-logħba li din is-sena hemm tistenna lid-dilettanti kollha tal-Formula 1.
Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merbalura t-tilet l-ħar parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien ma' Awan Sammut minn Napoli Club Malta u żewġ korrespondenti tal-Kamra Sportiva Wayne Mikallef, il-korrespondent prinċipali għas-Serje A u l-YouTuber ta' Juventus Mark Camry, qegħdin ukoll niddiskutu s-Serje A illi intemmet ftit tal-ġranet ilu. Iva kunkom tikkummentaw ukoll fuq il-sezzjoni li għandna miftuħa għal xandira. Naraw kol ftit kummenti, Alex Sammut, il-Napoli viċċa l-kampjonato meritatamente. Nsellem ukoll lil-Rej Sakko, Daniel Xkembri, lil James Said, il-korrespondent tal-futbol Ingliż. Dirjon, proset tal-programm. Ruben De Bono, proset tal-programm lil kulħadd u forza Inter. Brejdi buġeja li tafadek botta hello Aaron. Kien postu ma tenħak ġew Old Trafford. Ma nafx tix tirrispondi għalija. Dak fini il-vuċijiet palissa qed jgħidu li kważi destal mal-Manchester United għalkemm illum rajna apparentament hemm xi difensur Franċiż ieħor jiswa xi 50 miljun u apparentament il-Manchester United xeħtu għajnek fuħu. Jekk jibqek aħjar għalina, għax forsi jibqa magħna. Sewa wis mbagħad għandna domanda minn Emanuel Cardona fuq dik se nitkellmu wkoll iżjed tard matul il-programm. Mela, sissa ma tkellimx fuq it-timijiet l-oħra tas-serje minna nara ħarsi ġenerali t-timijiet li hawn preżenti llum imma issa fit-tielet parti nixtieq illi nieħu naqra ftit kummenti minn għandkom anki fuq timijiet oħra il-fama tiegħi kienu protagonisti fil-kampjonat. Mela, ħalli nuħu l-ewwel domanda għal minn naħa tal-panel u dejna tmur lil minn kull penalizzazzjoni li kien hemm. Il-klassifika finali taħsbu li riflettiet il-veru valuri li rajna fis-Serje A din is-sena. Wayne, nibda bik Mark wara nkunu jistgħu jirribattu. Naħseb bħala ordni kif qegħdin it-timijiet, ovvjament bħalmet jekk nimxu lil penalizzazzjoni naħseb forsi stennejt xi timijiet bħal Udinese li l-aħħar tal-istaġun waqgħu, forsi stennejthom morru aħjar fil-klassifika. Għandek Hellas Verona li fuq prioritiet mhux posthom ikunu jiġildu relegazzjoni u ovvjament nixtieq insemmi wkoll is-Sampdoria tim mimli storja l-Italja spiċċa jaqa' għas-Serje B, ġifieri ovvjament bħala logħob naħseb ma rajniex min-naħa tagħhom jiġifieri posthom kien x'imkien fiż-żona relegazzjoni. Ma naħseb li l-klassifika tirrifletti jiena sibit proprjetà klassifika tirrifletti sew kif lagħbu t-timijiet dis-sena ma naħseb li hemm xi outlier ta' il-Juventus il-penalizzazzjoni tagħha li mhux ħasna. Mark?
Mela, jiena nemmen li fi kwalunkwe kampjonat il-klassifika finali tirrifletti verament l-andament tal-istaġun. Jiena nu konsiderazzjoni li kieku l-Juventus spiċċaw b'72 punt. Ġifieri, il-Napoli meritatament ma sax rajt l-iktar bnien ferħan li ngħidha, ma kien ħaqhom jirbħu l-lig u kif ġew it-timijiet sussegwentament ġieri minnaħa fiċ-Champions League kienet ċara li tirrifletti il-potenzjal tagħhom. Li rrid ngħid huwa fuq Lazio li Lazio naħseb irnexxielhom jiksbu dak it-tieni post għax inqalgħu mill-Ewropa u nemmen mela mbagħad nitkellem iktar tard. Irid inżemmi ġiex timijiet partikolari u ma' Empoli għamlu bravura taħt Zanetti li ma rnexxielux jagħmel mal-Venezja fis-staġun preċedenti għamlu mal-Empoli u għamlu b'ċertu tranquillità x'qastejt salvaw logħba mit-tmiem, salvaw 3 logħbiet mit-tmiem. Barone tal-Lecce wkoll kellhom staġun tajjeb u anke s-Salernitana. Mbagħad fuq il-Monza naf li ħadd titkellem iktar dar ta' minix ħansemmihom f'dan l-istadju. Nesprimi d-diżappunti fuq Sampdoria hija ħasra l-futbol Taljan telgħu il-Genova waqgħu Sampdoria x'ħan itilfu d-derbi della Lanterna. Jalla ma jdumux ma jdummu jitilgħu għax jiena u inti u anke Aron niftakar Sampdoria diversi drabi relegati u mhux dejjem telgħu mill-ewwel. Ukoll jipprometti spettaklu fil-kalendarju tas-Serja. Sampdoria meta ġew promossi l-aħħar terġgħu tgħid laqqas ġew promossi bl-ewwel ġixtimijiet fl-ewwel żewġ postijiet kienu ġew fis-sitt post u telgħu bil-playoff. Aron. Iva, jekk jirriflettix il-valuri jew le, naħseb naqalifix għax skont jiddependi mill-kelma valuri. Ninsewx li fil-bidu tal-istaġun Napoli laqqas il-Lazio li ġew mal-ewwel postijiet, l-ebda gazzetta prinċipali Taljana ma semmithom mal-ewwel erba' ma ninsewx. L-ewwel erba' kien hemm Juventus, Inter Milan u Roma li daw għamluha kbir għax ħadu d-Dybala, ħadu l-Wijnaldum, u llum spiċċaw is-sitt post jekk min issejjer żball, 9 punt għalkemm vera kienu viċin jirbħu tazz-oħra fl-Ewropa ma kien disappunt. So il-valuri mhux tal-bidu tal-kampjonat imma ta' matul l-istaġun jien naħseb Napoli u Lazio kienu l-iktar konsistenti fost l-oħrajn għax l-Inter bħala skwadra nammettu bħala skwadra l-Inter jiena min li nżomm naf li llum erbaħna li b'daqshekk distak. L-Inter bħala skwadra għandhom skwadra ħjar minn tagħna wieħed singolari, però mbagħad ma kinux konsistenti din is-sena, l-istess bħalma kienu l-Milan. Ma ninsewx li l-Milan is-sena l-oħra kellhom skwadra brillanti. Dis-sena żiedu suppost il-Deketelar u l-Origi għal xejn. So il-valuri ta' matul l-istaġun iva naħseb li riflettaw kif marru. Semmejtu timijiet oħra bħal l-Udinese, naħseb jiena iktar mill-Empoli għamlu l-iktar bravula l-Udinese għax ġabu l-punti kollha li kellhom bżonn fil-bidu tal-istaġun u mbagħad waqfu, saru salvi u waqfu. Naħseb hemm il-Bologna li din is-sena kellhom staġun li għaddew minn traġedja minħabba ta' Mihajlovic. Mbagħad kienu kapaċi bidlu l-coach, ftit qabel bidlu l-coach, imma mbagħad baqgħu tingħid sallum waslu it-8 u 9 postek minn żball so għamlu biċċa xogħol kbira. Issa Swolo li dejjem hemm daw kull sena jitilfu l-plejers imma kull sena tarġa' ssibhom hemmhekk dejjem isu fl-ewwel nofs tal-klassifika so għamlu bravur oħra. Forsi jekk inkun daqsxejn skiet, jiddispjaċini xi jew le waqgħu fis-Sampdoria ħana dawn kien ilhom jilagħbuha sena wara l-oħra kull saqgħu jew le. Ikkun hemm żmien fejn mbagħad tittaqa' l-istess bħal ġej għax ħatibqa' kull sena u ma solvi xejn. Inżel Serje B u tarġa' titla' minn hemm bil-ġdid. Għax dan kull sena kienu qed jagħmlu hekk. Dejjem kważi ħajaqgħu salvaw fl-aħħar il-Ġenwa ġew l-istess qabel ma waqgħu s-sena l-oħra. Il-Verona għalkemm is-sena kellhom staġun brillanti ta' qabel is-sena mill-bidu bdew ħażin, tajnihom ħamsa aħna l-ewwel logħba. Imma ġifieri ċertu timijiet mbagħad matul l-istaġun juruk isma' dan mhumiex ta' serja u naħseb jiena hekk ħajriżulta fl-aħħar tal-istaġun. Biex inkompli ċaċa fuq ta' Aron. Il-Verona għadhom jilagħbu għall-playoff għax inbidel ir-regolament għax kieku huma waqgħu. U xi ħaġa li ħadd ma semma ħadd hawnhekk. Jiena veru tgħid li inti ħadd tgħidha of all people minna, però qed ninżalu l-kappell il-Juric,
ta' Torino. Da bdew l-istaġun ġew fl-idej ta' huwa Juric u Vanjanti minn Eżatt. Għax ma ġablux players Cairo. Rnexxielu ġibhom fejn iġibhom. Dak huma top 3 coaches, dak il-coach. Taħseb li wasal għal xi bankina naqra taħraq, Juric? Ħanejlek. Il-karattru tiegħu ma jħallix. Ma tantx jgħin ta' il-karattru. Taw l-istess question mark, dak Aaron semma punt tajjeb fuq Thiago Motta tal-Bologna, anke jennet kapaċi għamlu għada ma' timijiet ikbar, għax hemm differenza pressjoni ma' Torin u ma' l-Bologna komdi f'nofs klassifika għal meta tkun ma' top 4. U kifet fil-videos preċedenti, di l-ewwel darba mill-84-85 li t-timijiet ta' l-ġganti Juventus Milan u Inter spiċċaw barra top 2. Esattament, dakinhar ukoll Verona kienu saru champions u Torino spiċċaw it-tieni wejn kellek xi. Ħan semmi xi ħaġa fuq tal-coaches. Di li naraw coach imur tajjeb ma' tim żgħiru jispiċċa jfalli ma' tim kbir. Rajni dis-sena fil-fatt fisem Potter ta' li kienet jagħmel xogħol brillanti ma' Brighton, mar ma' Chelsea, fejn ħsibna li ħajkun coach tajjeb li ħajwassal Chelsea għal futur tajjeb, iżda spiċċa u wassalhom daqqas mal-ewwel 10. Vera devjat ftit mis-suġġett tal-kampjonat Taljan iżda taqt insemmija rigward il-coaches. Mela, u qed inkomplu nsemmu coaches, din aktar domanda l-Aaron u Mark. Il-ritorn ta' Lazio fil-UEFA Champions League wara 3 staġuni. Il-merti ta' Maurizio Sarri din il-kwalifikazzjoni fl-Ewropa tal-kbar. Mi ħabda jien jew Aaron? Taċtu bejn. Nibda jien bħala champion nibda jien. Taħseb li kapaċi tiddefendu il-lig dik nixtieq ħan ikkontentaw bl-erbaħna dis-sena, mbagħad naraw. Aparti ċajd li naħseb Sarri minn meta ġie ma' Napoli, għax hemmhekk pereżempju semmejna dak ikunx ma' tim żgħir ma' ġbir, ma ninsewx li qabel ma ġie Napoli. Sarri mal-Empoli kien, jiġifieri da qabel minn tim tal-provinċja għal ġobed bħal Napoli. So case by case bil-dana, naħseb Sarri kellu għandu mertu kbir mill-suċċess ta' Lazio din is-sena. Pero jien naħseb l-aħħar kont nitkellem ħabib tiegħi li żomma Lazio, jien naħseb il-Lazio qabel ma jneħħu ċertu players li qegħdin hemm u dawna sena wara sena qatt ma rebħu l-lig. Ħajbqa' jiġrilhom l-istess bħalma ġralhom minn Napoli, aħna l-istess konna ngħidu, u l-Lazio stess qed jiġrilhom b'Immobile, Milinkovic, Savic u hemm oħrajn. Daw jekk ħajibqgħu kull sena jibqgħu dejjem fissati bihom ma jistgħux jitilquhom, ħajibqgħu ma jerbħuhx il-kampjonat. U tajli jarhom wara kulħadd bravo għax intom irbaħtu l-lig. Ma naħseb huwa vera. Aħna minna snin twal dejjem bl-istess players. Insigne u Mertens le ma rridux jitlaq, telaq kull bel tal-Insigne rbaħna l-lig. Xi ħaġa jkun hemm. U jekk il-Lazio u timijiet oħrajn, anke l-kbar ta' ġifieri Juventus, Inter u Milan, jekk jibqgħu jistikkjaw ma' ċertu players li jsiru allat fil-ground u anke fil-dressing room, mhux se jkun hemm dak l-ambjent ferriħi u maqut li jistgħu waslu kas-suċċess. Il-Milan is-sena l-oħra dak li ġralhom fil-fatt tantu hekk li kellhom numru ta' players ġodda, numru ta' players żgħażagħ li ħadd ma kienet idihom li jerbħu l-kampjonat u spiċċaw rebħu l-kampjonat. Ma rridux ninsew li l-Inter sensiela tal-logħob fosthom 7 punti f'sabelhom f'Marzu u d-derby li wkoll swewhom it-tieni stilla dikinhar. L-ewwel brinkat fuq Lazio qed jgħidilna daw dejjem l-istess ħaġa. Lotito lest li investi però biex il-Lazio jkunu iktar kompetittivi għall-Scudetto, Mark. Il-Lazio għandhom problema li kont ħanejda minti waqqafni. Huma ġew bla direttur sportiv għax iglitare. Eżatt. Issa din irid naraw kif ħadd impatta t-tim. Issa lilin mis-suċċess ta' Sarri li ovvja kellu suċċess għax bil-materjal li kellu wasal
Imma tittara skapitu ta' xiex. Xiġifieri, daw kellhom jinqalgħu mill-kompetizzjonijiet Ewropej għax forsi bit-tim li kellu, forsi mhux daqshekk twil, ħass li ħajja jikkonċentra u ma nteħx tort għax forsi finanzjarjament żgur ħajkunu marru aħjar mek ikunu rebħu Conference League, issa tgħidli teqpa' mniżżel ismek u tgħidli inti ħadd titkellem fuq Conference League dis-sena meta jista' jkun it-tim tiegħek ħajlab hemm. Imma jiena personali ħanejda fl-istat tal-futbol Taljan kieku baqa' Glitare u Lotito daħħal idejh fil-but, jiena nemmen fl-istadju li qegħdin illum 8 ta' Ġunju, sena oħra il-lig jista' jintrebaħ minnhom. Tgħidli xi ħlomt għax l-Inter xorta neqpa' ngħid li għalkemm għandhom kważi ngħid l-aqwa tim taħt Inzaghi fil-lig ma jkunux daqshekk konsistenti. In-Napoli xi ħadd ħajjonqos, ħajitlaq ġifieri. Il-Milan question mark, il-Juventus ma tantx qed nara xi futur fl-immedjat. Allura fl-istat li qegħdin illum, jekk tgħidli min taħseb li jista' jiġġieled bis-serje tal-lig, il-Lazio kieku poġġew hemm. Imma inqalgħatilhom u di hija fattur li ħadd tkun game changer, Għax minn hemm minn hawn tare għalkemm ma ħsibx li kien f'xi relazzjoni relazzjoni ta' xogħol, ġifieri djallika ma' Lotito. Naħseb minn hemm minn hawn dejjem fehem l-esiġenzi tal-Lazio anke bħal ex-plejer tagħhom. Sewa wis, staġun pożittiv tal-Monza li fid-debut tagħhom fis-serje waslu sa 11-il post, kisbu rebħiet prestiġjużi kontra Inter, kontra Juventus, kontra Napoli, jekk Minister żbaljat għarru nikkorreġini. Napoli ukoll. Taħsbu li il-Brianzoli għandhom jitqiesu bħala sorpriża ta' dal-kampjonat? Ibden ta' sa ċertu punt iva. Għax jiena fl-opinjoni tiegħi il-Monza ma stenejtux li ħajqgħu, kellhom għandhom bħala finanzjarment jinsabu saħħithom, ġabu diversi players tajbin, naħseb il-protagonist tagħhom ta' dan l-istaġun kien Matteo Passina li ġabuh minn Atalanta, sur nofs il-ground player li jobna ħafna. ċiri qatt ma stennejthom jaqgħu, iżda meta tqis li kellhom bidu ta' staġun ħażin ħafna u kellhom idumu sa Novembru biex jilħqu l-ewwel logħba tagħhom li kienet kontra l-Juventus jekk mhux se żbaljat. Nemmen li kienu ta' sorpriża iva għax kienu ħafna question marks lejn Novembru daw ħajsalvaw jew le, nefqu flus kollha xejn, imma iktar ma bida jgħaddi l-istaġun, iktar bdew jirkupraw il-plejers saru jafu xulxin aktar u kellhom staġun tajjeb ħafna u spiċċaw dax il-post kienu xi 3 punti biss il-bot mill-Fiorentina għad minn post jiġifieri. Allora, il-kummenti tiegħek fuq Monza. Iva, naqbel ma' Wayne ta' ġifieri qasir ma bsart li kienu ser jaqgħu għax dana bnew skwadra apposta biex ma jaqgħux. Però mbagħad wara l-bidu tal-kampjonat diżastrus li kellhom ma stroppa dak il-coach jekk min se żball qed tistremela xejn, m'għandhomx ċans. Però mbagħad bidlu l-coach, naħseb iġġeljaw tajjeb ħafna flimkien, sabu l-Matteo Pessina, il-Gowler, għandhom dak Carlos Augusto, kellhom il-Petagna. So, naħseb mbagħad għataw sem importanti fil-kampjonat. Sorpriża sa ċertu punt. Mela, niġu għall-aħħar argument li ser inqajmu lejla, Roma u Fiorentina fallew l-obbjettiv li jġibu tazza Ewropea lejn Italja. Issa nhar is-Sibt imiss Inter li jilagħbu l-finali tal-UEFA Champions League kontra l-qawwa ta' Manchester City. Barra minn hekk ukoll rajna l-Juventus u l-Milan jaslu s-semifinali ta' kompetizzjoni Ewropea li kienu qed jieħdu sehem fiha. Wayne u Mark, taħsbu il-fatt li rajna daqshekk timijiet Taljani jaslu sal-aħħar fażijiet tat-tim Ewropej tat-tazz Ewropej ifisser illi għal fuq isbek? Nibda jien? Ija. Ifhimni,
Issa, skonċi tfisser biha, għax jekk iddur fuq Mancini, ħajdlek isma' kemm hemm plejers Taljani minnhom. U il-fatt li ġew kif qed tgħid inti hija xi ħaġa pożittiva. Imma biex nikkonferma hekk calcio is back, irid nara li qed tiġri sentej jew tlieta mhux ħanejlek 5 kull sena imma li tiġri b'mod repetut. Jiġifieri dik hija question mark li ma nistax ngħidlek issa. Imma jekk ħalli tifhimni Aaron jista' jifhimni u inti wejn mhux ħajfhimni. Aħna l-koll niftakru il-futbol Taljan fis-snin design kemm kien predominanti fl-Ewropa. Issa hemmhekk nista' ngħid il-futbol Taljan kien b'saħħtu. Issa jekk naraha terġa' tinqabad dik it-trend iwa, issa jekk ġiet ta' darba ngħid kienet eċċezzjoni u fuq Malti u barra bid-daqq. By the way, skurjaw il-Bari fil-95 minuta minn penalti, web wieħed. U xi ħaġa li rid ngħid, intom u ħadd ma semmija, semmejtu l-Monza ma semmejtu xi ħaġa. Ħadd minnkom, Adriano Galliani, naf li inti mhux il-favorit tiegħek, imma wara li għadu diriġent qabli fil-futbol tal. Għandu l-merti wkoll. Palladino kien mal-Juventus qatt ma kienx brillanti, imma sissa mal-Monza wara li huwa coach tajjeb. Biex nikkonferma kux lesta l-istep li jmiss irid nara staġun jew tnejn ieħor mal-Monza jew ma' tim ieħor. Mbagħad hemm niġġudika. Mela, wejn kummenti tiegħek Rigward ta' jekk Calcio's back, naqbel perfettament ta' Mark qabel ma uffiċjalment nistgħu ngħidu li l-futbol Taljan reġgħet b'saħħtu. Din it-trend trid tiġri konsistentament mhux tiġi sena one-off bħalma kienet l-2020 pereżempju fil-Champions League għandna ġiex timijiet Franċiżi u ġiex timijiet Ġermaniżi fil-Champions League semi-finals. Fisser li kienu l-iktar li huma l-iktar ġiex kampjonati b'saħħithom le laqqas xejn. Jiġifieri trid tiġri konsistentament. Ukoll hemm mistoqsija oħra li probabbli skużani Antonello ħajkollu ngħidha, ma probabbli dis-sena ħajkun hemm 5 timijiet fis-semifinali tal-Kampjonat Ewropej u l-ebda minnhom ma ħatazza miegħu lura l-Italja għax Fiorentina l-bieraħ Qed fejn taf x'ħajġri naħseb. Jien qed ngħid jien probabbli qed ngħid. Ma nistennix ma rridx niddebja s-suġġetti ma nistennix li għanna fuq is-sibt il-lawa, imma la tħadd fiha inti nistgħu wkoll nisimgħu tiegħek wej. Ma naħsibx li realistikament ma naħsibx li l-Inter ma jilfu kontra Manchester City, naħseb anke int. Jiena ma ngħid xejn għax rajt it-tim mhux ħanejt mal-Hamburg forsi Aaron jiftakar ma niftakarix. Il-Juventus kienu kulħadd ċerti ħajrbaħ lesti u tilfuha. Mela. Ma Dortmund l-istess. Kontrikom intu qas kontu xħajjek ma kontux tibdow maħna ta' kelkom tim tajab ħafna. Imma ħadd ma li Juventus kelkom plejer importanti sospis, Ejwa, inti taf xħajġri, forsi kaċċilhom plejer kruċjali l-City u tdur il-logħba. Jiena b'fajna li 50-50, ara li kieku kienet home away. Hemmhekk nagħlaq ħalqi għax nemmen li City kienu jibquha. Imma hekk ma npoġġijiex li l-Inter huma mitlufa żgur. Jien, nek huwa jien. U ma jtnejċ ek ergo fare, ġiviri, fermament nemmina. Naqbel ma Mark finali hija storja li l-Inter mhumiex l-ewwel darba li taraw final bħala soċjetà bħala klabb, so dina bħal meta taraw in-Napoli mal-Milan fil-quarter final. Ħafna qalu ġewwa għaddejna, però kulħadd nesal il-Milan rebħu 7 darbiet il-Champions League. Asna f'kemm il-darba fajn, eċetera, fil-fatt ir-riżultat ġi kontrina. So da ma jfissirx li tkun favorit ġismu, la dubju l-Manchester City ħajbdew naħseb il-favoriti, għandhom tim impressjonanti, l-speed ta' kif jilabu l-ballun hija xi ħaġa tħallik bla nifs, rajthom kontra Real Madrid l-aħħar logħba tħallik bla nifs. Però egoistikament ngħid aħjar il-Manchester City ħalli jibqgħu in-Napoli l-unika tim rebaħ xi ħaġa fl-Italja din is-sena. Però ovvjament aħna għandna Napoli Club għandna Is-Superkoppa, Il-Koppa Italja. Li huma xorta. Però aħna bħala Napoli Club
Pal- FIFA konġalija, Napoli Club. L-aħħar aħbarijiet, naf li kellkom ċelebrazzjonijiet kbar għal raf tal-kampjonat. Iva, iva. Raccontanna nara. Iva, hele, daw kienu ċelebrazzjonijiet kbar, konninna nistennew ħafna li għaddin nistrita tijaj, ilhom jistennew 33 sena. Il-klab ħadem ħafna li minn bdejna minn jannar tista' tajt naħsbu għal daw il-ġranet. Il-kumitat ħadem kollu għatieħ id-fejt biex niprofaw niċċelebraw bil-kbir. Naħseb jekk segwejtu l-paġna tagħna fuq il-Facebook u anke fuq Instagram tellajna numru ta' videos u ritratti ta' ċelebrazzjonijiet li kien hemm. Attendejna numru sostanzjali wkoll għall-aħħar logħba Napoli Sampdoria. U numru ta' nies daħlu l-ground. Sfortunatament provajna nġibu biljetti kulħadd imma ma kienx possibbli. Numru ta' klabs oħrajn ta' Napoli baqgħu bla biljetti. Però kienu ċelebrazzjonijiet kbar, ħadna pjaċir, kien hemm emozzjonijiet kbar, nies jibku jitanqu ma' xulxin. L-ewwel wieħed minnhom, so kienu jiem ġimgħat nistgħu ngħidu għax ta' min fakkar li aħna rbaħnieh kabjan 5 ġimgħat ilu. So inna 5 ġimgħat logħba wara l-oħra niċċelebraw, naħseb mhux għax jiena nżomm man-Napoli ovvjament jiena biased, imma naħseb kien ħaqna wara snin kollu l-aħħar 10 snin Napoli dejjem kienu hemm minn ta' fuq u naħseb għal ħidma konsistenti li għamel it-tim. U anke l-klab ta' Napoli dawn l-aħħar snin naħseb kien ħaqna nifirħu ftit u naħseb għamilniha bil-kbir. Mela, grazzi Aaron, Wayne u Mark tal-interventi tagħkom fil-programm L-aħħar ħaġa żgħira Antonello kien nixtieq ngħid grazzi l-sħabi tal-kumitat għall-ħidma kbira li għamilna matul dawn l-aħħar xhur fejn għamilna ħafna ħinijiet ukoll il-bot mill-familji tagħna, so grazzi ħafna u grazzi speċjali tmur għall-membri tagħna li dejjem issapportjawna matul dawn ix-xhur u lill-sponsors li dejjem kull meta ridna dejjem sibnihom u dejjem għenuna mingħajr interessi. So grazzi lil kulħadd. Mela, biex grazzi lilek Aaron, grazzi l-Marko, grazzi l-Wayne tal-li il-lejla inaqattu magħna f'dan il-programm. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks, inħeġġukom ukoll biex tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu li l-kamra sportiva tikber u tkompli toħroġ kontenuti ta' interess ġenerali. Niġu issa l-aħbarijiet tal-paġna tagħna, mill-ġdid nerġa' nesprimi s-sodisfazzjon tal-feedback kbir li tajtu fuq iż-żewġ videos illi ħriġna ta' Mark u ta' Ċomba. Nista' ngħidilkom minn issa l-video ta' Mark tal-aħħar video leħaq 3000 view fil-waqt illi dak ta' Ċomba leħaq il-11,000 illi huma numri importanti ħafna u li wkoll jimlew lil kulħadd b'sodisfazzjon kbir. Issa ser jiġri din il-ġimgħa mela l-ewwel ħaġa illi nixtieq nagħmel naqra ċara hija illi video illi nafna ħafna ser tkunu qegħdin tistennew. Il-video ta' reazzjoni għal finali tal-UEFA Champions League bejn Manchester City u Inter. Dan il-video ser joħroġ it-tnejn filgħaxija. Ser ikun live u apparti Manchester City Inter jien ser ikun qed ngħaddi xi ftit konsiderazzjonijiet finali. Għaldaqstant maħniex nafu li forsi se jkun hemm min qiegħed jittama il-video joħroġ wara l-logħob eżatt, imma naħseb illi jkun iktar għaqli illi noħorġu il-video it-tnejn filgħaxija ħalli anki l-adrenalina tkun ikkalmata għal kollox u nhar it-tnejn inkunu nistgħu niddiskutu bil-kalma kollha din il-logħba u wkoll ngħaddi xi ftit konsiderazzjonijiet finali fuq l-istaġun ta' Inter. Ħanamilha ċara minn issa illi kummenti illi jmorru lil hinn mis-suġġett
ser jitneħħew u jekk nara li l-kumment se jkunu eżaġerati, ikollna nagħmlu li ma rridux u nibdew nfaqqaw il-bens. Aħna ma naħdux pjaċir li nagħmlu din il-manuvra, imma ovvjament irridu nġibu rispett sew aħna lilkom is-segwaċi tagħna, imma wkoll intom lilna l-YouTubers forsi nkunu tnaqblu mal-klabs rispettivi, imma ir-rispett għandu jkun hemm dejjem u naħseb fuq di Mark u Wayne li huma tnejn mill-istaff ser jaqblu miegħi perfettament qed ngħidha wkoll anke minħabba l-fatt li ninsab ċert li jekk Manchester City jirbħu il-nhar is-Sibt, is-supporters ta' Juventus u ta' Milan ser joħorġu all out nhar it-tnejn li ġej, kollhomx ikunu ċari minn issa. Nhar il-ħamis mbagħad ikollna l-aħħar programm tas-sensiela botta u risposta fejn ser niddiskutu l-kompetizzjonijiet Ewropej tal-istaġun 22-23. Bħalissa nafu żgur li se jkollna supporter ta' Roma u rappreżentanti mill-Manchester City Supporters Club. Qegħdin nagħmlu naqra appell jekk hawn xi supporters ta' West Ham United jew forsi hawn xi klabb tal-West Ham United nitolbu illi javviċinaw lili jew lil Mark biex nkunu nistgħu ndaħluhom f'dan il-programm ta' nhar il-ħamis għaldaqstant jew tafu b'xi supporter ta' West Ham illi ikun jista' jintervjeni f'dan il-programm għaldaqstant tal-ġimgħa d-dieħla għaldaqstant ukoll ħalli wkoll nkunu koprejna t-tliet kompetizzjonijiet l-Europa League, il-Champions League kif ukoll il-Conference League għaldaqstant jekk tafu b'xi supporters ta' West Ham jew tafu xi klabb tal-West Ham li hawn Malta ikkuntattjawna ħalli nikkuntattjawhom. Nerġa' nfakkarkom li dal-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun qiegħed jidher fuq il-YouTube channel tagħna, għaldaqstant tinsewx tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut illi ser noħorġu matul minn żmien għal ieħor, ukoll għandkom il-programmi kollha li noħorġu għal dawn l-aħħar 3 snin sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej għal kummenti post Manchester City Inter jiena Antonello Bello ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief illi kien ta' pjaċir għalija li ngħidilkom magħkom serħu raskom li ser noħroġ ħaj mill-finali ta' nhar is-Sibt avolja taf biżżejjed kif naħsibha. Grazzi tal-lejla sekwejtuna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.